Sal-aħħar ta' Ġunju il-popolazzjoni Maltija mistennija tilħaq l-immunità għal virus tal-COVID-19. Dan stqarru d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet. Fearn spjega wkoll li sal-festa ta' Santa Marija il-poplu Malti Wawċi kollu se jkun ġie offrut minn tal-inqas l-ewwel doża tat-tilqima tal-COVID-19. Il-persuni tal-fuq minn 50 sena, it-target tagħna ħajkun li nkunu laqamnihom sat-tielet ġimgħa tax-xahar illi ġej ta' Mejju. Il-persuni ta' fuq l-40 sena ħankunu offrejnilhom l-ewwel doża tat-tilqima sa t-tielet ġimgħa ta' Ġunju. U mbagħad wara dak il-grupp nkunu qed niftħuha għal kumplament tal-poplu Malti Wawċi tal-fuq minn 16 sena u t-target tagħna hu li sa Santa Marija nkunu offrejna t-tilqima lill-poplu Malti u Wawċi kollu. Id-Deputat Prim Ministru semma kif pajjiżna se jilħaq tragward 3 xhur qabel. Dan huwa target ambizzjuż, target illi qed iġib jressaq il-qudiem bi kważi 4 xhur, 3 xhur u nofs, it-targets li konna għamilna ftit ta' xhur ilu biex bekk nkunu wieħed mill-ewwel pajjiżi fl-Ewropa illi nkunu mhux biss ilħaqna l-herd immunity, li issa l-herd immunity minn Settembru qed inġibuha lejn l-aħħar ta' Ġunju. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet spjega li daw kollha vulnerabbli jew għandhom iżjed minn 60 sena intbagħtitilhom l-invit għat-tilqima. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela innota dak li kien għadu kif ħabbar il-Gvern dwar il-programm ta' tilqim. Qal li dan se jsaħħaħ lil pajjiżna biex jirritorna gradwalment lejn normalità. Matul il-jum tas-Sibt tnedew ukoll żewġ sistemi ġodda li bihom persuni se jkunu jistgħu jitfgħu isimhom sabiex jieħdu l-vaċċin. Fearn spjega li mis-Sibt persuni l fuq minn 50 sena jistgħu jibgħatu SMS bin-numru tal-karta tal-identità biex eventwalment jintbagħtilhom appuntament bil-lokalità fejn se jieħdu l-vaċċin. Tnediet ukoll app online li biha dawk li jgħixu Malta se jkollhom ukoll il-faċilità li jażlu jekk jieħdux il-vaċċin fit-Tramuntana, fiċ-ċentru jew fin-nofsinhar tal-pajjiż. La darba inti tirreġistra kemm SMS kif ukoll online ħad tirċievi f'temp ta' ftit minuti SMS biex jikkonferma ir-reġistrazzjoni tiegħek u mbagħad f'temp ta' ftit ġranet se tirċievi SMS ieħor b'numru li tkun tajt inti biex itik l-appuntament tal-ewwel u tat-tieni doża, jew fil-każ ta' Johnson & Johnson tal-ewwel doża biss, ta' meta u ta' fejn ħadkun qed tieħu t-tilqima. Kien spjegat ukoll li mis-Sibt se tinfetaħ ukoll ir-reġistrazzjoni mat-tobba tal-familja. Min issa wkoll se nkunu qegħdin niftħu r-reġistrazzjoni mat-tobba tal-familja. Jiġifieri inti għandek il-50 sena u fuq għandek l-għażla illi jew tirreġistra fis-sistema tagħna tal-Gvern illi inti tieħu t-tilqima f'wieħed miċ-ċentri tagħna mingħajr ħlas jew kellha tista' tagħżel li tieħu t-tilqima għand it-tabib privat tiegħek. It-tilqima xorta tibqa' bla ħlas imma mbagħad l-arranġament mat-tabib ovvjament tagħmlu inti.